Flaqa pożittiva ħafna li Joseph Muscat kellu ma' żgħażagħ bħat-tard tqajmu bosta suġġetti. Joseph Muscat jgħid li aktar żgħażagħ qed jemmnu li l-medjokrità mhijiex l-ordni tal-ġurnata. Għalhekk qed jingħaqdu f'moviment ta' progressivi u moderati li lest jiġġieled din il-medjokrità billi joffri viżjoni ambizzjuża lil pajjiżna dik li jsir l-aqwa fl-Ewropa, viżjoni li taqqat lil ġenerazzjonijiet kollha. Joseph Muscat semma wkoll il-konferenza ġenerali annwali li se tiltaqa' fit-tmiem dan ix-xahar, konferenza li se tara parteċipazzjoni rekord min-naħa taż-żgħażagħ. Iż-żgħażagħ għal Joseph Muscat dan il-moviment u d-dar naturali tagħhom. Il-konferenza ġenerali se tpoġġi sfida quddiem il-Partit Laburista biex ikun il-katalista ta' dan il-moviment immexxi miż-żgħażagħ, moviment li se jkun qed imexxi lil pajjiżna fl-aqwa żmien tiegħu. Kien hawn li Joseph Muscat appella lill-Gvern biex fl-elezzjonijiet li se jsiru għal kumitati amministrattivi fil-lokalitajiet żgħar li m'għandhomx kunsilli lokali, iż-żgħażagħ ta' 16-il sena jingħataw id-dritt tal-vot. U jien ngħid il-Partit Laburista irid u qed jgħid lill-Gvern biex meta joħroġ l-avviż legali jagħti dritt liż-żgħażagħ ta' 16-il sena li jkunu jistgħu jinvotaw f'dawn il-hamlets. Jekk ma jaqblux mal-proposta li għamilna li jkunu fil-kunsilli lokali, ħejja nibdew tal-inqas. Illi f'dal kumitati ta' amministrazzjoni ta' komunitajiet żgħar, iva, żgħażagħ ta' 16 għandhom ikollhom id-dritt illi jivvotaw, id-dritt illi jagħtu leħinhom, id-dritt li jsemmaw leħinhom. Il-laqgħa kienet indirizzata wkoll mill-kelliem Owen Bonnici li l-istess bħal mexxej Laburista u l-President tal-Forum Żgħażagħ Laburisti Daniel Mikallef tratta l-isfida li qed tiffaċċja l-libertà tal-espressjoni f'pajjiżna. Owen Bonnici qal li se jkun qed jagħmel ħiltu kollha biex l-istitut taċ-ċensura jitneħħa mill-liġi u minflok tinħoloq sistema ta' klassifikazzjoni. Il-President tal-Forum Żgħażagħ Laburisti Daniel Mikallef qal li żgħażagħ qed jippreparaw biħġarhom għaċ-ċelebrazzjonijiet tas-60 anniversarju tal-Forum Żgħażagħ Laburisti. Id-diskussjoni ma' żgħażagħ komplet b'mod informali fit-tmiem il-laqgħa b'Joseph Muscat isegwi b'interess dak li kellhom xi jgħidu żgħażagħ li wrew interess kbir fl-istil ġdid ta' politika.